Fis-sensiela Qarib il-Malti ser tisimgħu silta oħra mir-romanz Id-Dinja Rota, romanz storiku Malti ta' Giuse Gallia, iddramatizzat minn Robert Scalpello. Insalmilkom u nilqakom għat-8 episodju. Fis-7 episodju, l-ispjuni tal-Kavallier Blaka malajr seħħilhom jittarfu xi ħiel dwar il-moħba ta' Censu Barbara u Michel Anton Vassalli. Imma mix-xaħta ma kienitx xi aħbar li wieħed jista' joqgħod fuqha. Aħna nafu tajjeb illi Censu Barbara kien ħarab lejn Franza fuq bastiment Franċiż, filwaqt illi Michel Anton Vassalli kien jinsab moħbi għand ħabib tiegħu Salvo Cilia, illi kellu barumbara fuq ir-rieħ ta' wiet il-kbir. Michel Anton Vassalli, Dovik Abela u Eugen Manduca kienu s-saħru wara Margherita, illi tiġi oħt l-aħwa Barbara. Din ix-xbejba kienet imżejna biġmiel illi nisselena u oġba fuq min jara. Imma kienet għadha ma tafx lejn min minn dawk it-tlet żgħażagħ kienet sejra tmil. Michel Anton Vassalli, mistoħbi f'dik il-barumbara, medi fil-kidba u fid-damma ta' qwiel, ta' sikwiet kien iġib quddiem għajnejh ix-xbija ta' Margherita. U għalhekk biex imqar jaqta' xewqtu, għataħħa illi bil-lejl jinżelħa l-qormi u mistoħbi fuq it-taraġġ tas-salib li hemm fil-misraħ quddiem il-Knisja tal-Vitorja jara jilmaħx lil Margherita. Lejla waħda, raġel rikeb iż-żiemel għadda minn quddiem Michel Anton Vassalli, jiġri qisu ruħ mitlufa. F'daqqa waħda iż-żiemel tgerbeb u r-rikieb sab ruħu jitkaxkar mal-art. Hekk kif Michel Anton Vassalli mar biex jagħtih għajnuna, dak ir-raġel għam jiġri u raġa rikeb iż-żiemel u ħarab. F'dan il-waqt, Michel Anton Vassalli ra illi kien hemm ħabel marbut minn ħajt għal ħajt ieħor u taħ xifhem illi xi ħadd kien ħejja xi nasba għal dak ir-raġel. Meta Michel Anton Vassalli intebaħ illi n-nies kienu qegħdin jinġabru fit-twieqi, ħaseb biex jitlaq minn hemm. Iżda hu sejjer fl-art sab romblu karti illi ġabru u ħadu miegħu. Fl-ispiżerija ta' Sur Slawgat kienu jiltaqgħu xi kbarat ta' xi 4 rħula fil-qrib tal-qormi. Dawn x'aktarx kienu jitħattu fuq il-waqa tal-ordni u l-miġja tal-Franċiżi Malta. Fosthom kien hemm is-Sur Vicenz Borġ ta' Birkirkara, in-Nutar Saver Zarb ta' Ħattart, Dummik il-Xerri u l-Kanonku Franġisk Saver Karwana ta' Ħażebbuġ. Qalu dejjem jinġibdu lejn sistemi u teoriji ġodda u madamx mandies ma dawk li kienu jipritkaw il-fidwa tal-bniedem mill-jasar tat-tirannija u billi dawk kienu jħaqqu illi dik il-fidwa kienet risqa lejn Malta, il-kanonku tħajjar illi meta tasal jara sewwa dik il-fidwa kemm tiswa u kemm issarraf. U beda jiltaqa' mal-partitarji Franċiżi li malajr indunaw kemm kien jista' jiswilhom bniedem bħal dak u tawh xifhem li meta jispiċċa l-ordni u jinbidel il-gvern kien ikun hemm post għalih fit-treġija tal-pajjiż. Dan il-ftehim kollu sar bil-moħbi u biex kollox jibqa' mistur, il-ħbieb tal-belt kull meta jkollhom xi tarif għall-kanonku kienu jibatulu Ħażebbuġ ma' kurrier bil-lejl. Fl-ispiżerija tas-Sur Slaw kienu jiltaqgħu mhux biss il-kapurjuni tal-qormi, iżda kienu jmorru għat-tawsija hemm ukoll xi 4 kbarat mill-irħula fil-qrib. Is-Sur Vicenz Borġ ta' Birkirkara, in-Nutar Saver Zarb ta' Ħattart, Dummik il-Xerri u l-Kanonku Franġisk Saver Karwana ta' Ħażebbuġ kienu sikwiet imorru fl-ispiżerija jgħaddu lejla jitkellmu ma' ħbiebhom fuq il-qagħda f'Malta u jiftaqdu dwar ix-xnijat li kienu għaddejjin minn fuq din il-gżira. Dawk il-ħbieb ma kinux jaħsbu għall xorta waħda. Kienu jħampqu ħafna u ġieli kellhom xi jgħidu bejniethom imma qatt ma ġildu għax kollha kienu rġiel sewwa u tal-galbu. Bejn wieħed u ieħor, iż-żgħażagħ bħal Michel Anton Vassalli, Dovik Abela, Salvo Cilia u l-aħwa Barbara kienu jħaqqu
illi wasal iż-żmien biex issir taqliba fil-gvern ta' Malta. Min-naħa l-oħra, dawk illi kienu mdaħlin fi snin kienu jittamaw illi l-Gran Mastru jxsib xi mezz biex jikkuntenta l-poplu u jiġbed il-kotra leħ. Il-kanonku Karwana ma tantx kien juri l-fema tiegħu, iżda ġieli fenda xi kelma favur dawk li kienu jistennew il-waqa tal-ordni u l-miġja tal-Franċiżi f'Malta. Lejla waħda, il-kanonku kien qiegħed fl-ispiżerija, isemmi dwar ir-rebħiet kbar li kien jagħmel Napoleon. U kull darba iżella xi kelma fuq it-tibdil għal-ġid illi dak il-ġeneral kbir kien idaħħal fil-gvernijiet tal-pajjiżi illi jirbaħ. Is-Sur Slaw kien frokna għalih waħdu, jissemma bla ma jitkellem, fil-waqt li s-Sur Viċenz Borġ, Dovik Abela u żgħażagħ oħrajn kienu mdawrin mal-kanonku jisimgħuh bi ħrara kbira. F'daqqa waħda dbexxaq il-bieb u Michelanton Vassalli daħal imgerrex u beżan. Ara Mikiel, kemm minna ma narawk, dan x'ġibek laħ. Għallu Sur Slaw gatt. Jaqgħu, iltqajt ma' xi ħadd intu ġej? Staqsa Anton Barbara. Rajt lil tar-ronda żgur. Rid jaf Eugen Manduka. Lejla ma ltqajt ma' ħadd, imma l-bieraħ, meta kont dieħel ir-raħal, iltqajt ma' Saram. Wieġeb Vassalli. Ġara, ma xiex iltqajt. Staqsew xi wħud minn dawk tal-laqa. Meta wasalt ħdejn il-Vitorja, rajt tnejn min-nies jagħmlu għal wieħed riekeb iż-żiemel. Ġarfuh u kienu sejtuh is-salt, iżda mal-rawni ħaġa tal-għaġeb. Ħarbu mhux biss iż-żewġ briganti, iżda wkoll ir-rikkieb li talaq ġerri qisu mħarwel. F'dawn iż-żminijiet meta jidħol il-lejl mhux ta' min jitnikkar barra daqs kemm hawn nies ta' qattani jiġru mas-saqajn. Għal is-Sur Viċenz Borġ. U x'ingħidu għall-ispjuni jixxammu ma' kullimkien. Żied l-ispiżjar gatt. Il-kanonku Karwana baqa' ħiemet u ħosbien. Malli Vassalli lemħu donnu ftakar f'xi ħaġa għax resaq leħ u qallu Ħabad tajjeb, illi sibtek hawn Sur Kanonku. Jaqgħu għax il-bieraħ fejn taw is-salt il-dak fuq iż-żiemel. Sibt dan ir-romblu karti indirizzat għalik. Naħseb illi fil-fixla waqa' lil dak ir-rikkieb. Il-kanonku nħasad. Fawra dem telatlu għal wiċċu. Għajneh dberqu u xufteħ irtodu. Imma billi kien bniedem illi jaf rażżan lilu nnifsu, dik il-bidla fih ma dammitx aktar minn tebqa ta' għajn. Ħataf bil-erra ir-romblu minn idejn Vassalli u daħlu bil-ħeffa fil-but tas-suttana. Imbagħad għamel ta' birruħu qisu ma kien ġara xejn. Bexxaq fommu f'nofs tbissima u qal Ittra mill-università, kont qiegħed nistennija. U biex jibda l-diskors beda jsemmi kemm kellu taħbit bit-talim tiegħu fl-università għax l-istudenti moħħ irrieħ ma jridux jafu bi-studju u baqa' sejjer redden ħafna tgergir ieħor li donnu jkun maħżun ġewwa fomm il-professuri biex jgħiduh meta ma jsibux fuq ex jitkellmu. Il-kanonku Karwana għalkemm għamel minn kollox biex ma jorix omtu lill-oħrajn baqa' mħasseb u mberen u mela rasu mhux ftit għax dak ir-romblu karti kien fih kidba li setat iġġibu fali kbir billi tixet il-ftehim tiegħu max-xewwiexa kontra l-Gran Mastru. Wara ftit il-kanonku qam, sellem lill-ħbieb, ħareġ mill-ispiżerija, rikeb il-kaless li kellu jistennieh u qal lill-kuċċier biex iwasslu l-belt, imma it-triq kollha baqa' jewden fuq dak ir-romblu karti li wassallu Michelanton Vassalli għax kellu dubju li dak iż-żagħżugħ kien ara dak illi kien hemm miktub.
Mid-dera vassalli ma kienx fetħu dak ir-romblu li kien għadu s-siġillat bl-inċira. Imma il-kanonku ma kienx żgur u kieku vassalli fetħu bil-moħbi u qrah. Dak il-qassis Zebbuġi kien jitlef ġieħu, ma kienx ikollu wiċċ jersaq lejn ħbiebu tal-ispiżerija taħal qormi. Dan il-ħsieb u dan il-biża' baqgħu ibernu f'moħħu għal żmien twil. U kienu l-ħtija li wara dik il-lejla il-kanonku Karwana baqa' dejjem miġbut ma' Michel Anton Vassalli. Il-feluka Griega li sifru magħha Sinjura Bettina u George Barbara sabet rieħ tajjeb u baqgħet sejra żiċċ u tola fuq il-baħar qisha gawwija. Damet il-jum kollu taqtaw tiġri b'qawwa kbira, imbagħad ftit qabel inżul ix-xemx il-patrun ta' orni biex imajnaw il-luħ. U l-feluka waqfet u baqgħet fuq l-imqadef kemm titħarrek. George Barbara u l-patrun resqu lejn il-pruwa u bdew jitkellmu ras ma' ras fil-waqt illi juru bidejhom lejn il-baħar donnom ifittxu r-rotta. Is-Sinjura Bettina ma setax tifhem għaliex wara dak il-ġiri kollu il-feluka stallat f'daqqa waħda u l-baħrin donnom bdew iħejju ruhom għal xi ħaġa. Għall-ewwel ma tax każ, iżda mbagħad imliet rasa. L-aktar meta resqet lejn il-patrun tistaqsih għaliex kienu waqfu. U ma tajiex widen. Is-Sinjura Bettina u Fransina s-serva tagħha tfanstu u beżaw. Bdew għaddejjin minn magħhom ħafna ħsibijiet koroħ għax dak iż-żmien is-safar bil-baħar kien fih tiġrib wisq iżjed minnlum. Imbagħad is-Sinjura Bettina qamet fuq tagħha u b'dik il-bixra ta' bniedma mdorrija tagħti l-ordnijiet marret fuq il-patrun u ridet taf għaliex il-feluka waqfet. Il-patrun baqa' sieket, imma George Barbara bil-galbu u fl-istess ħin bla tlaqliq u ġiba. Tajt, x'ġara Fransina? X'ġara Sinjura? Ma nafx x'ġara. M'intix tinduna illi qisna waqafna f'salt? Iva, sewwa qed tajt, min jaf kiekum saqsu l-patrun. Ħannara forsi għajli. Sur patrun? Għalli, Sinjura! Inqala xi ħaġa jaqgħu? Le, għalix! Ma nistax nifhem kif minn dak il-ġiri kollu il-feluka issa bil-kemm qed titħarrek? Xejn ma ġara, Sinjura! Xejn ma ġara! Le, bil-fors ġara xi ħaġa. Taf u ma tridx tgħidli. Mor lura fil-kabina u serraħ rasek, Sinjura! Ħalli lilna mmexxu! Mor isma' minni! George! Hawn għajli, Sinjura, għajli, ġara. Dan kif waqafna f'sal George inqala. Sinjura, m'hemmx għaliex timla rasek. Jaħtieġ illi nistennew ftit hawn. Nittama li m'għandhomux ma nerġgħu nsalpaw u nwasluk l-art bis-sliema. Idħol ġewwa isma' minni. Malli għalek George dar u għarrab minn ħdejn is-Sinjura bħalli kieku ma kellux aktar xi jgħidilha. Is-Sinjura nkeddet mhux ftit u ħasset demma jbaqbaq. Xtaqet tagħti l-sin lil Barbara imma kellha titqanna u tistenna biex tara l-baħar x'sejaqla. Ma damitx tistenna wisq għax ma nżul ix-xemx fuq ix-xefaq min-naħa tal-punent dar bastiment ġej bil-luħ kollu miftuħa jaqtaf wiċċ l-ilma b'saħħa kbira. Kienet biċċa tal-gwerra, risqa bil-milja tal-qawwa u l-gburija tagħha kollha u kien fiha dera lis-saħar. Ix-xemx kienet niżlet sax-xefaq u deret qisha rota ta' dawl u dija imwiżna fuq xifer il-baħar. Imbagħad dik il-biċċa tal-gwerra ġiet biswiet ix-xemx u dak il-bastiment der iħeġġeġ fil-qalba ta' dik id-dawra nar u mdawwar b'raġġiera mriżaq jamxu l-għajnejn donnu kien mirkeb ta' sħarijiet. Dawk li kienu fuq il-feluka ħarsu mistaġbin lejn il-bastiment li kien riżaq bil-loħ kollha miftuħin u mżaqqin bil-qawwa tar-riħ. George Barbara qabad il-kannokjal u beda jifli dik il-biċċa tal-gwerra
toqrob lehom. Il-patrun ta' ordni l-qaddifa biex jiġbdu leha. Żewġ baħrin denlu dajsa mal-majjera tal-feluka u bdew ikalawa bil-qajla. Is-Sinjura Bettina u l-qaddejja tagħha baqgħu ġwejdin ma jistgħux jifhmu x'kien qiegħed jiġri. Meta ż-żewġ bċejjex tal-baħar qorbu sewwa lejn xulxin, George xejja ridu lejn il-patrun u dan qal lil wieħed baħri biex itella l-bandiera Ingliża. Konstantin, tella l-bandiera Ingliża! Iva sur patrun aratila! Madankollu l-biċċa tal-gwerra illi mill-bandiera tagħha kienet tidher Ingliża niżlet il-qluħ tal-majjestru, daret fil-wisa u għamlet manuvra biex resqet ftit ijiem lejn il-feluka. Fil-waqt illi minn fuq il-pont xiref fizzjal bil-kappell ravjula f'rasu u bit-tromba fidu. Għamel sinjal lil dawk ta' fuq il-feluka illi femgħuh malajr. Donnom kienu bil-qaddis miegħu. Bla telf ta' żmien, iż-żewġ baħrin kalaw id-dajsa u George Barbara niżel fiha wara li qal xi kemtejn minn taħt il-sien lill-patrun. Iż-żewġ baħrin qatfu lejn il-biċċa tal-gwerra Ingliża fejn kien imdendel sellum tal-ħabel. Barbara qabad miegħu u tela ħafif qisu għasfur. Wara dan, id-dajsa reġgħet daret lejn il-feluka u l-biċċa tal-gwerra fetħet il-qluħ kollu u salpat bla telf ta' żmien. Is-Sinjura Bettina baqgħet skantata u ħosbiena. Resqet lejn il-patrun biex tagħmillu xi mistoqsijiet, imma dan ma tajiex wiċċ u ħalliha fil-għama. Sur patrun! Sur patrun! X'inqala issa? Tista' tgħidli x'inhu jiġri? Tista' tgħidli x'inhu jiġri? Mar fil-kabina! Mar fil-kabina! Min issa niċċaqlaq minn hawn qabel ma tgħidli x'inhu jiġri? Isma' minni nġabar fil-kabina għax jiswieqlek! Sinjura, naħseb illi aħjar nagħmlu kif qed jgħidilna l-patrun. Isma' minni, ejja ninġabru fil-kabina u mbagħad naraw x'ġara wara. Dik is-sinjura li kienet tieħu sem ewlieni fil-praspar u l-ftietaq ma nkeddiċ ftit meta sabet ruħha mġemba f'dik il-konfoffa li kienet qiegħda tinħema bil-ħabi fuq il-baħar. Xtaqet tħallas nofs ġida biex tikxef xi dawl jew taqbad xi tarf. Imma ħadd ma taħwiden u kellha tirtira fil-kabina tagħha infanza u bil-buli. Hemminni, Fransina, hemminni, ma nafx inħallas u nkun naf x'qed jinħema minn taħt. U xi tridu jinħema, Sinjura? Mhux aħjar ma nindaħlux u noqogħdu nistennew hawn kwieti. X'inhu? Mela x'nagħmel? Lanqas għandi sabar noqgħod bil-qiegħda aħsab wara. Ara ftit, x'wiċċ bla żejt, lanqas każ ta' kliemi mu qed jagħti. Imma minn hemm jew minn hawn, nitkixxef, iva nitkixxef x'qed isir minn taħt. Dak George, x'mar jagħmel fuq dik il-biċċa tal-gwerra Ingliża, X'mar jagħmel? U narawha din. Sadattant kien dalam sewwa u fis-sema feġġet il-pjaneta Venus, il-kewkba Zaħrija li twennes is-sema. Il-patrun ta' pruwa lejn it-tramuntana, iżda ma tax ordni biex jiftħu l-qluħ u l-feluka baqgħet titlajja, taqbes u tola fuq il-mewġ. Pruwa lejn it-tramuntana! Niftħu l-qluħ, patrun! Le, tiftħux l-oħ! Meta daħal il-lejl sewwa, instema' trejt ta' sparar u fix-xefaq lejn nofsinhar der leħ ta' dawl imsieħeb ma' kull sparatura. Is-Sinjura Bettina imliet rasa u ħafna ħsibijiet koroħ bdew għaddejjin minn moħħa. Bdiet tistaqsi lil anfisha. Ixiri Sinjura? Le, Fransina, dan mhux trejt, dan sparar ta' kanuni dan, Fransina. Ħares lejn ix-xefa. Emmara xi leħħu ma' kull sparatura. Dawn kanuni tal-gwerra. Kanuni tal-gwerra, Sinjura. X'waħda din? Tajt kienet daħlet f'xi xibka, tajt kienet
ris għalejn xi tiġrib ikraħ. Fransina, meta rat is-sinjura tagħha mitlufa fi ħsibijiet koroħ, ħadet sfiċċa u ħarġet mill-kabina biex xewqa illi tikxef xi tarif dwar dak illi kien qed isir bil-moħħbi. X'biċċa ġratli u x'biċċa ġratli. Ma kienx mument li tħajjart insifer. Il-kbira illi ma nafx x'inhu jiġri u fejn ser insibu ruħna. Lanqas kelma waħda biss ma jrid itarrafni dak il-patrun. U George, Qatt ma kont nistenni għadin minn għandu jien. Sinjura, isma' minni, ikkalma. Ara, jiena ser immur ħdejn il-baħrin. Forsi nitkixxef xi ħaġa. Int ibqawn u ħalli fidejja. Iva, Fransina, ħsib tajjeb. Mur u ara xi saħlek titkixxef. Mur. Fransina, dik ix-xbejba ħelwa u dħulija, dejjem ħenja u daħkana, kellha ħabta kbira biex tindies man-nies u kienet taf tmur ma' kulħadd. L-aktar mal-irġiel li biħlewwitha kienet tiġbidhom leha u biż-żejjel tagħha kienet toħdilhom minn rashom kull ma trid. Ma laħaqx għadda żmien twil meta dik il-qaddejja ta' moħħa jilħqilha reġgħet daħlet maġla mferfxa fil-kabina tas-sinjura biex twassal lil sitta dak illi kienet semet. Dak illi kienet semet is-seftura kien isu suffarell li qajjem f'moħħ is-sinjura treddin bla tarf. Fransina, bit-traħħim tagħha, kien irnexxilha tikxef illi dik il-feluka illi kienu fuqha kienet għajn u widna tal-ammiral Nelson. George Barbara kien jiġbor minn Malta aħbarijiet illi jiswew għal dak l-ammiral Ingliż, mbagħad imur iwassalhomlu bil-feluka Griega. Milli jidher Barbara kien mar jarraf lil Nelson bit-tluq tal-bastiment Franċiż minn Malta ħalli dak l-ammiral joqgħodlu għassa u jagħtih is-salt meta jasal għat-tir tiegħu. Is-Sinjura Bettin li kellha ġibda kbira għal Franċiżi u kienet tagħmel minn kollox biex tarhom minn fuq, ħaddita bi kbira wis meta kixfet il-logħba ta' George Barbara u sieħbu il-patrun tal-feluka. Mela hi, bla ma taf, kienet iddefset għal pledewa ta' Franza u sieħbet ma' min kien qiegħed jaħdem għal waqa ta' Napoleon, dak il-bniedem illi fajneha kien l-akbar personaġġ minn fejn titla sa fejn tgħib ix-xemx. Għaddiet lejl kollu taħseb u tmaħħaħ fuq dak il-makak ta' George Barbara. X'inhu? X'għadd? George Barbara, widna tal-Ingliżi? Iva, widna tal-Ingliżi, Sinjura. X'waħda din, x'jiena nisma', x'waħda din. Iva, Sinjura, xogħlu li jiġbor minn Malta aħbarijiet u jwassalhom lill-ammiral Ingliż, l-ammiral Nelson. Dak li smajt, jew iċtejn li hu, u namillu jien la nintaqam jew. Namillu jien! Sinjura, isma' minni, jiena tal-fema, illi ħjar nżommu fomna seket, għax ikun jiswilna. Ninsabu għal-pledewa ta' Franza bla ma qatt kont nabsora. Lanqas f'100 sena ma kienet tgħaddini minn rasi din jien. X'waħda din! Dik is-sinjura kburija baqgħet il-lejl kollu tberran u tbaqbaq demma għal-gażiba illi sabet ruħha fiha. Imma dak l-inkwiet tagħha ma kien xejn ħdejn id-dexa illi ħadet maż-żernieq. Meta fix-xefaq tal-vant dar l-ewwel dawl mitfi ħabbar il-jum, dak il-ħin feġġet wejla risqa mħarka lejn il-feluka u baqgħet toqrob sakemm itrakkat magħha. Erba' min-nies qabżu mill-wejla għall-feluka u minnu fih il-wejla daret u telqet ħafifa mnejn kienet ġiet. Is-sinjura li kienet ħarġet mill-kabina biex tara x'inqala għaddera ta' dawk l-erba' min-nies inħasdet. Wiċċa sar minn kull lewn bil-kemm ridet temmen lil għajnejha
u li ma kienx hemm Franzina twiżinha kien itija reqqet ir-ruħ. L-ewwel wieħed illi tella fuq il-feluka kien ċensu Barbara. Sinjura, għajli, Franzina. Għafilli, sinjura li għajimtek, l-ta tixkas Franzina, ma konġirieda marqa ċejn dal-lejn l-anqasa laqtajn majn. Xin għala, xiraġan għala issa Franzina? Wisqa wejla lejn il-feluka? Wejla, Iva, wejla, sinjura, għala, għetti trakka maħna. U dik xġiet tagħmel hawn? Għala, sinjura, xi rġiel telgħajn għal fuq il-feluka. Irġiel, għannara, 2, 3, 4. Dawk min huma tajt Franzina u xi jridu? Ma nafx ngħidlek, sinjura, ma nafx, sinjura, dak ir-raġel li tella l-ewwel wieħed. Donni nafu. Niema Franzina, urini. Dak, sinjura, dak li qiegħed fuq quddiem li tella l-ewwel. Dak ċensu Barbara. Iva ċensu wkoll wara dak li għamilt miegħu. Alla tal-ħnina x'jiena nara llum, x'jiena nara. Franzina, itħossni ħażin, Franzina. Sinjura, zommi għaj, sinjura, tintellax. Il-patrun kien jistenna l-dawk in-nies għaliex ma nitelaw abbord għamel sinjal lil-baħrin. Ġalhom itellaw il-qluħ u telaq bil-għaġla lejn il-vant. Dak kollox, nisbtu lejn il-vant! Intellaw il-qluħ, patrun! Mela x'tagħmlu? Mela, tellaw il-qluħ! Tellaw il-qluħ! Ikun! Tellaw il-qluħ! Iż-żernieq għadda. Wasal is-sebħ u l-feluka taqta dejjem bil-ħeffa f'wiċċ il-baħar. Ma s-sebħ, il-patrun tarot lejn l-art u daħal f'Pizzo, port żgħir ftit mili bogħod minn Napli, fejn tefa' l-ankri ħdejn il-mol ta' dwana. Tidar l-art! Għaddaħlejn fil-port ta' Pizzo! U tfaw l-ankri ħdejn il-mol ta' dwana! Kollox għal-patrun! Billi dak iż-żmien ir-renju ta' Napli kien imqalleb bit-tixwix u taħbit imqanqlin mill-Revoluzzjoni u billi kien hemm il-biża' illi Napoljun mill-Italja ta' fuq fejn kien wasal rebbieħ kellu f'moħħu li jibqa' nieżel bil-qawwa tiegħu kollha biex ikisser is-saltna ta' Napli, il-gvern ta' hemm kien imwerwer u kien b'sebgħinejn għal kull min jasal minn barra. Għalhekk malli l-feluka trakkat mal-art, 4 siesa tal-port telaw fuqha u qalu lill-patrun u lill-passiġġieri biex imorru magħhom għand il-kap tal-port. Allum se nieqaf hawn, sa ma nerġgħu niltaqgħu islim. Għadkom kemm smajtu silt oħra mir-rumanz Id-dinja rota, rumanz storiku Malti ta' Giuseppe Gallia, iddramatizzat mir Robert Scalpello.